Il-Partit Laburista nieda l-manifest elettorali tiegħu għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali li se jsiru fil-25 ta' dan ix-xahar. Imsawwar fuq 7 prinċipji ewlenin, il-manifest tal-elezzjonijiet tal-2019 se jirrifletti l-bidla li twettqet fl-aħħar snin billi jsir investiment xieraq fil-lokalitajiet kollha tal-Gżejjer Maltin b'viżjoni ċara. Is-7 prinċipji li bihom il-Partit Laburista fassal f'din il-viżjoni huma ambjent fejn ngħixu aħjar, trasport alternattiv, infrastruttura moderna, aktar sigurtà, soċjetà li taħseb f'kulħadd, komunitajiet attivi, kultura aħjar. Dak ippreżentati tnejn mill-Prim Ministru Joseph Muscat huwa manifest elettorali li dawk il-kunsilli b'maġġoranza Laburista se jkunu qed jimplementaw, iżda kull lokalità se jkollha l-pjan individwali tagħha għal dawn il-5 snin illi ġejjin. L-indafa u s-sigurtà huma fost il-prijoritajiet tal-Partit Laburista u din se tkun riflessa f'miżuri bħal refużjoni fuq fl-ixken tax-xorb u l-estensjoni tal-proġett Safe City lil kull belt jew raħal li jixtieqha. Fl-istess ħin, kunsilli lokali b'maġġoranza Laburista se jestendu s-servizz ta' trasport nadif b'xejn għall-anzjani u kull fejn huwa possibbli se jippromovu l-użu tal-karozzi elettriċi. Il-Partit Laburista qed jimmira wkoll li kull sena pajjiżna jkollu l-belt jew raħal kulturali tas-sena li jingħata kull appoġġ mill-Gvern ċentrali għal proġetti u attivitajiet. Il-Prim Ministru Muscat temm jgħid illi fuq kollox dawn is-7 prinċipji se jiffukaw fuq il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin u fakkar li l-Partit Laburista ippreżenta kandidatura b'saħħitha ta' żgħażagħ, persuni b'diżabilità, anzjani, politiċi t-esperjenza u anki kandidati ġodda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.